Ir-reazzjoni tiegħek wara l-deċiżjoni tal-qorti? Il-qorti qalet id-deċiżjoni tagħha se ninvestigaw minn hemm. Id-deċiżjoni qalet li ma kellniex għalfejn inżommu dal-affarijiet. Allura taħseb li darġa kien żball gravi mill-naħa tal-pulizija? U jekk tgħidlu żball hija l-opinjoni ta' dak li għandu jkun. Jiena naħseb li huwa aktar milli huwa żball, jiena naħseb li dan huwa mhux oxxenità gravi imma huwa xi ħaġa li tiksir dak li huma drittijiet fundamentali. Il-pożizzjoni tiegħi hija li il-pożizzjoni tiegħek issa llum. Il-pożizzjoni tiegħi il-pulizija mxiet bil-mod kif kellha timxi, spiċċajna qudiem il-qorti kif dejjem għandna nagħmlu mhux id-deċiżjoni tagħna li tal-qorti u mxejna kif għandu jsir. Il-passi li beħsibek tieħu issa wara l-deċiżjoni li għadha kif ħadet dik li hija qorti. X'inhi? Dawk li huma ma tistax tibqa' ma tagħmel li huma? Li jekk hemm proċedura li qiegħda żbaljata nikkoreġuha. Ħadd ma ġara f'każijiet oħra. Din hija sentenza li tikkonferma li sar abbuż ta' poter fil-konfront tiegħi meta ħaduli l-mobile u t-tablet biex jinvestigaw xi ħaġa li ma teżistix. Għax daw qed nitkellmu fuq ritratt li ma jeżistix. Infakkar il-kummissarju llum stess xed li hu qatt ma rah dan ritratt li qed jgħidu li jiena ħadd u jiena nerġa' nixħad li qatt ħadd ritratt lil kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru u lis-Sinjura Ramona Attart. Llum il-qorti tal-maġistrati, partikolarment il-maġistrat Marsen Farrugia, sabet il-kuraġġ, għamlet kuraġġ u ħadet id-deċiżjoni illi tieqaf għall-abbuż ta' poter mill-pulizija. Ħadet id-deċiżjoni illi dak li għamlu l-pulizija, ġifieri li konfiskaw mobile proprjetà ta' Norman Vella ma kienx ġustifikat, ma kienx raġonevoli u allura ordnat illi dak jingħata lura lil Norman Vella wara li kien ikkonfiskat mill-pulizija. Din is-sentenza ġib effetti kbar fuq is-soċjetà Maltija, l-iktar effetti ġibhom fuq kif għandhom jiġu eżerċitati il-poteri tal-pulizija. Dan l-aħħar jiem inna nisimgħu it-terminu stat polizzjesk. Dak ifisser stat fejn il-pulizija jaħsbu li għandhom id-drittijiet li m'għandhomx limiti fuqhom. U allura jistgħu jarrestaw, jistgħu jikkonfiskaw, jistgħu iwaffqu lil xi ħadd, jistgħu jiddetenuh, però dawk il-kunċetti fil-liġi dejjem huma limitati u ristretti u llum il-qorti assigurat illi dawk il-poteri jinżammu biss, jinħadmu biss fil-limiti u dawk il-limiti qegħdin hemmhekk biex jipproteġu lil kull wieħed minna. Mhux lil Norman Vella biss, imma lil kull wieħed minna. Din kienet sentenza ċara li turi li jekk m'hemmx suspett raġonevoli u anke x'tip ta' informazzjoni għandek bżonn għal suspett raġonevoli, il-pulizija għandhom poteri jew xejn jew limitati ħafna.